Waqt il-programm Bondi Plus, il-Mexxej Laburista Joseph Muscat esprima d-dubji tiegħu dwar kemm hija ħaġa normali li s-servizz sigriet jgħaddi dossier dwar persuna lill-Ministeru tal-Finanzi. Joseph Muscat saħaq li l-Ministru Tonio Fenech seta' kien jaf aktar kmieni x'fih il-fajl li kellu s-servizz sigriet dwar George Farrugia, il-persuna li ngħata il-proklama. Huwa illi la darba l-Ministru seta' jkun jaf illum dwar x'inhu l-kontenut ta' dik l-investigazzjoni, meta l-investigazzjoni għadha ma ntemmitx, naħseb li seta' jsir jaf aktar fil-bidu dwar dan il-kontenut ta' din l-investigazzjoni. Jibqa' l-punt kruċjali li xi ħadd x'imkien kienet jieħu jew għadu jieħu l-commissions fuq €1,000,000 żejt kuljum, qal Joseph Muscat. Qal il-proklama tkun ġudikata meta joħroġ fil-beraħ jekk permezz tagħha fuq dan il-każ tresqux persuni oħra li ma setgħux jitresqu mingħajrha. U jekk ikunx hemm provi oħra li mingħajrhom il-Pulizija ma kellix każ biżżejjed b'saħħtu. Joseph Muscat żied li l-Prim Ministru Lawrence Gonzi qed jagħżel li jiddefendi lill-Ministru nghatat billi qed jibqa' jgħid li jemmnu. Il-mod kif il-Ministru nghatat l-ewwel ma rridx jitkellem dwar dan il-każ biex ma jippreġudikax, iżda mbagħad tkellem fuq għal darba darbtejn, għajja mistoqsijiet għal il-Mexxej Laburista li żied li l-allegat frame-up li qed isemmi nghatat juri li qed jewden. Qal li din hija sitwazzjoni pjuttost surreali meta tresqu żewġ persuni dwar l-iskandlu tal-loti tal-commissions, meta fl-investigazzjoni hemm involuti uffiċjali pubbliċi nominati minn nghatat innifsu u hemm emails li jindikaw li l-aġent ta' kumpanija taż-żejt kien iltaqa' mal-Ministru. Hemm invoices li juru li kien qed jittieħed jew għadu qed jittieħed commission fuq €1,000,000 żejt li nixtru kuljum f'dan il-pajjiż u għandek il-Ministru Gatt b'attitudni bħal din tatew din jien ngħidilha biss. Jalla illi jkollna l-possibilità permezz ta' din il-proklama illi toħroġ il-verità kollha f'dan ir-rigward. Biss l-attitudni tal-Ministru Gatt fil-fehma tiegħi hija ta' xi ħadd li qiegħed jibżgħu ma nistax nifhem għaliex. Il-Mexxej Laburista qal ukoll li nghatat mhux korrett meta qed jgħid li qabel l-2005 kien jiddikjara l-kont bankarju fl-Iżvizzera għaliex fil-verità ma kienx qed jagħmel dan b'mod ċar. Il-punt huwa li l-Prim Ministru qal illi ma kienx jaf dan il-kont. Jien meta mort nara il-dikjarazzjoni tal-assi ta' Dr. Gatt, mid-dikjarazzjoni tal-assi ta' qabel il-2005 ma tistax tasal li kellu kont l-Iżvizzera. Tasal biss li tgħid li dan qed jikkontrolla numru ta' investimenti u investimenti hemm miktub. Kont fil-bank mhux bil-fors huwa klassifikat bħala strument finanzjarju ta' investiment. Illi kellu numru ta' investimenti illi wiret mingħand missieru kemm lokali kif ukoll barranin. I think that's too much a blanket statement. Aktar u aktar meta fid-dikjarazzjonijiet fil-bqija tad-dikjarazzjoni kellu b'mod speċifiku ħafna x'tib ta' kontijiet kellu hawn Malta anke. Mistoqsi dwar recordings maħruġa mill-Partit Nazzjonalista, Joseph Muscat qal li saru l-investigazzjonijiet mill-Pulizija, iżda ma nstab xejn. Waqt li stieden lill-istess Partit Nazzjonalista biex jekk jaf xi dettalji oħra imur għand il-Pulizija.